Kemm importanti għalik il-mara? ħafna. Fimni, jiena l-mara barra li. X'irwol għandha fis-suċċess tiegħek? Jiena l-mara hija barra fuq imħabba, tipo aħna nalaf storja ta' vera ta' kif inħossni. Tipo għaddi nħobba għaddi nara sabiħa daqs meta rajt l-ewwel ġurnata ta' kif u neħu tipo jiena ma jgħidili tipo ma jgħidili ngħid mhux way boys ħa noħorġu ngħid not at all ġifiera jgħidu li ħafna bla bajtin ta' jiena il-lejl ideali li noħorġ mal-mara. Issa ġiena ngħidulhom ħalli noħorġu grupp u l-mara ma nkellimiex darba, imma naf li qegħdem, imma dik li tnaf li qegħdem hija s-serħan tiegħi, hija ngħid li fimni. Ja mammi tajba ħafna, ittina ħafna insight fuq affarijiet illi laqas biss nkun ħsibt dwarhom. Xi kultant. Ġilittik insight li joqros? Ġieli. U jena għawa jamol ma tafxettajt, badnajt ustja għanda raġun minn fuq. Ma ġil dum jumej u le, nekxinja, għabel ma nkun għattila li għanda raġun. Ettefem, imma batta najdila, isma kellek raġun, ta' fuq dik għamilta. Imma le, u kif għatlek kem eżamilek fuq Sander, meta jikteb skript u peress li ikun fis situazzjoni jew jena, ġili anka fuq skript, għajli dita make, mux tajba, peress li tkun barra mis-sitwazzjoni, tara minn barra l-ħaġa, tista' tik insight ħafna ħjar milli qed tagħti inti. Qed tifhem? X'tib ta' insight se tik? Naf isma' dik il-persuna mhux qed toġobni. Tifhem? Moħħok hemm. Jew isma' qed taġġel. Tagħmilx dik il-biċċa tax-xogħol għax taf hekk, jew isma' aqta'. Mela tlaqna.